It-tempji ta' Ħaġar Qim flimkien ma' siti storiċi oħra f'pajjiżna taħt il-protezzjoni ta' Heritage Malta se jiffurmaw parti integrali minn esperjenza virtwali ġdida li tnediet il-Ħamis filgħodu. Dan kif l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu daħlet f'kollaborazzjoni mal-aġenzija ewlenija tal-patrimonju Malti biex dawn is-siti jkunu aċċessibbli b'mod virtwali. Heritage Malta u l-MTA fiċ-ċentru tal-istrateġija tagħhom hemm it-turist u għalhekk illum varajna mhux inqas minn 30 filmat fuq mużewijiet u siti tagħna u wirt kulturali sabiex nippromovu il-wirt kulturali tagħna il barra minn pajjiżna. Il-Ministru għat-Turiżmu Ġulja Farrugia Portelli stqarret li b'din il-kollaborazzjoni wieħed se jkun jista' jara lil pajjiżna issa u jżuru wara l-pandemija. Fi żmien meta Malta għalqet il-bibien tagħha ħassejna li għandna naħtfu l-opportunità biex nuru lil Malta b'mod virtwali. Ministeru tat-Turiżmu flimkien mal-MTA ħadem dan il-proġett ma' Heritage Malta biex nagħtu toma ċkejkna lit-turist tal-aqwa postijiet storiċi li jistgħu jżuru. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali José Herrera qal li huwa essenzjali li l-entitajiet fil-qasam turistiku u l-Wirt Nazzjonali jikkollaboraw flimkien biex jattiraw turisti ta' kwalità.